Permezz tal-iskemi tal-Awtorità tad-Djar matul is-sena li għaddiet kien hemm 15,213 familja li s-sena l-oħra nataw appoġġ dirett biex jixtru jew jikru ir-residenza tagħhom. Dan ħareġ minn tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputata Mara Jameli fejn il-Ministru responsabbli Owen Bonnici spjega fid-dettall l-iskemi ewlenin għall-akkomodazzjoni affordabbli li jagħmlu użu minnhom dawn iż-żgħażagħ u l-familji li rridu jixtru proprjetà jew saħansitra dawk li daħlu f'kirja. Intqal kif brabta max-xiri l-aktar skema li benefikaw minna familji kienet dik tal-first time buyers b'7,213 il-familja li gawdew minn investiment totali mill-Gvern ta' kważi 7 miljun euro f'sena. Fil-każ tal-iskema tal-equity sharing fejn il-beneficjarji jitlu fiftehim mal-Gvern li jixtri nofs il-proprjetà, kien hemm 80 familja li gawdew waqt li l-Istat investa mal-4 miljuni u 300,000 euro. L-iskema tad-depożitu fejn il-Gvern ikopri l-10% kapparra fix-xiri intużat minn 57 familja u ġiet tiswa aktar minn 2 miljun euro. Sa dan it-tant l-iskema li rat l-akbar investiment mill-Gvern fl-2025 kienet dik tal-benefiċċju tal-kera għal proprjetajiet ta' qabel 1995. Fil-fatt hawnhekk ibbenefikaw 2002 familji u ġiet tiswa lill-Istat aktar minn 10.5 miljun euro. L-iskema tal-housing ingħatat lil kważi 4,000 familja matul is-sena li għaddiet b'nefqa ta' aktar minn 10 miljun euro wkoll. Skema ewlenija oħra li wieħed jista' japplika għalija dik tal-grant brabta mal-ewwel proprjetà li minna benefikaw 327 familja b'nefqa ta' aktar minn miljun euro. Brabta ma' dan One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa li spjegalna li dawn ir-riżultati ma kinux kombinazzjoni imma partikolarment fl-aħħar sena intużaw metodi ġodda biex il-proċess għal dawn il-benefiċċji jkun wieħed ferm aktar faċli. Irnexxinna nagħmlu dan mhux b'kombinazzjoni, irnexxinna nagħmlu dan għaliex qegħdin naqsu l-proċessi ta' kemm indumu biex niffaċilitaw anke applikazzjonijiet, imma mhux biss. L-applikazzjonijiet u l-iskemi li aħna qegħdin noffru nsemmi l-iskema tad-depożitu, l-equity sharing, il-first time buyer scheme u numru ta' għajnuniet oħrajn kollha qegħdin jgħinu iktar nies għaliex qed ikunu b'mod targeted u sena wara l-oħra qegħdin dejjem nottimizzawhom, nirranġawhom skont il-bżonn tas-soċjetà biex iktar nies jagħmlu użu minnhom. Hawn Zerafa spjega kif wieħed jista' jaċċessa dawn l-iskemi u appella biex kull min għandu xi suġġerimenti jressaqhom il-quddiem e kif din l-awtorità qed tagħmel minn kollox biex timmassimizza l-għajnuniet biex jilħu lil faxxa kbira ta' nies fis-soċjetà. Fuq il-website mod partikolari qegħdin noffru s-servizzi tagħna billi tikkalkula id-dħul tiegħek u anke l-età u b'dak il-metodu tkun tista' taċċessa x'hemm għajnuniet li huma tajbin għalik u għall-kompożizzjoni tal-familja tiegħek. U mbagħad għal min jixtieq li jżur l-uffiċini tagħna ġewwa l-Furjana jew inkella ġewwa Għawdex ikollna l-uffiċjali tagħna li huma mħarġin biex ikunu jistgħu jissapportjaw ir-realtajiet speċifiċi tal-familji li jistgħu jagħmlu użu mill-għajnuniet tagħna. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Owen Bonnici sostna ma' One News l-lan tal-Gvernu li jkompli joffri sosten konkret lil koppji żgħażagħ u lil familji biex jiffaċilita l-aċċess tagħhom għall-akkomodazzjoni adekwata u affordabbli. Kommessi li nkomplu nsaħħu, skemi li bihom intejbu u nġibu aħjar l-affordabilità fejn tidħol il-housing. U allura meta naraw ċifra ta' 15,000 li gawdew bħala familji minn skemi diversi li għandhom lan li jgħinu l-dak li jkun jixtri jew jikri d-dar tiegħu hija xi ħaġa li ttina kuraġġ biex inkomplu għaddejjin din it-tip ta' ħidma.